Studju li sar riċentament wera li l-istudenti jippreferu jużaw il-lingwa Ingliża waqt li jkunu qed jagħmlu l-eżamijiet. Dan minkejja li 79% tal-familji Maltin jitkellmu bil-lingwa Maltija fid-dar tagħhom. Dan joħroġ minn rapport li analizza l-prestazzjoni ta' madwar 1900 student li jagħmlu l-eżami tal-Environmental Studies. Il-maġġoranza tal-istudenti li jagħmlu dan l-eżami għażlu li jwieġbu l-mistoqsijiet bl-Ingliż, bi 3% biss jirrispondu bil-lingwa Maltija. Rapport li sar minn eżaminatur wara li fil-waqt li ħafna studenti għażlu l-alternaw bejn l-Ingliż u l-Malti meta wieġbu l-mistoqsijiet, diversi studenti ma esprimewx ruħhom b'mod korrett la bl-Ingliż u lanqas bil-Malti. Ix-xejra li l-Ingliż jiġi preferut aktar mill-Malti ġiet innutata wkoll f'suġġetti oħra fosthom il-history, fejn il-biċċa l-kbira ta' tweġibiet kienu bl-Ingliż. Iżda anke hawn l-eżaminaturi ilmentaw li l-użu tal-Ingliż ma sarx b'mod korrett, tant li kien hemm drabi fejn kienet diffiċli għall-eżaminatur biex jifhem it-tweġiba. Għalliema li tkellmu mal-Gazzetta Malta Today qalu li l-fatt li n-notes li nataw l-istudenti biex jistudjaw fuqhom huma kollha bl-Ingliż jaffettwa l-mod ta' kif huma wieġbu waqt l-eżami. L-istess studju wera li numru ta' studenti ma kunux jafu jwieġbu dwar tema daqstant importanti għal pajjiżna kif ukoll għad-dinja, dik ta' tibdil fil-klima. U meta ġew mistoqsija dwar il-funzjoni tal-istituzzjonijiet Maltin, ħafna tħawdu ir-rwol tal-Parlament ma' dak tal-Kabinett tal-Ministri. F'mistoqsija oħra 50% ta' tweġibiet identifikaw b'mod żbaljat l-Awtorità tal-Ippjanar u Heritage Malta bħala NGOs.